Irġajna l-tqajna l-programm ieħor. Bil-mod il-mod qed naslu fit-tmiem ta' din is-sensiela. Fil-programm li għaddew iltqajna ma' 9 mill-kandidati tagħna li 4 minnhom kienu nisa. Illum se niltaqgħu ma' kandidat ieħor. Kandidat li għandu 55 sena joqgħod ħażebbuġ u huwa membru parlamentari Ewropew. Qed nirreferi għal John Attart Montalto. John Attart Montalto, avukat u membru parlamentari Ewropew. Twilet taslima fis-7 ta' frar 1953. Iben Josie Attart Montalto u Miriam Nedespot. Attenda l-iskola primarja ta' Chiswick f'taslima fejn kien jorqod hemm ukoll. Ħal edukazzjoni sekondarja f'Hardwick College l-Ingilterra. Wara attenda l-Università ta' Malta fejn gradwa fl-istorja fl-1974 u mbagħad ta' avukat fl-1979. Fi żmien li kien l-Università ta' Malta kien attiv fil-ħajja politika studenteska fejn okkupa l-aktar karig importanti fi ħdan il-Kunsill Studenti Universitari. Irrappreżenta wkoll l-istudenti fuq is-Senat e parteċipa f'diversi konferenzi internazzjonali. Da żmien ukoll mexxa diversi kampanji fuq livell nazzjonali. Qabel beda jipprattika ta' avukat, John ħadem ukoll. Beda jaħdem sa minn qabel għala l-età ta' 13-il sena, inkluż farm ta' Dundjani, u wara ibeħlik il-fast food. Ħadem fil-ċina u ħadem tal-lim ukoll. Dan iż-żmien anke egżażuh iddeċieda li jiftaħ negozju għal rasu u beda jipproduċi l-alf għall-annimali. Wara waqqaf diversi kumpaniji oħrajn fosthom jippubblika l-magazzins jew inkella negozju ieħor li għandu x'jaqsam mal-industrija turistika. Serva lill-poplu mill-Parlament Nazzjonali sa mill-1987 sas-sena 2003. Bejn l-1996 u l-1998 kien Ministru għall-Industrija u Affarijiet Ekonomiċi. Osservatur fil-Parlament Ewropew bejn is-sena 2003 u s-sena ta' wara, is-sena 2004. Fl-elezzjoni ta' sena 2004 huwa ġie elett fil-Parlament Ewropew bħala t-tieni l-aktar kandidat Laburista illi ġab voti. Fil-Parlament Ewropew kien membru fuq il-Kumitat tal-Industrija Riċerka u Innovazzjoni u membru fuq il-Kumitat tat-Trasport u Turizmu, sostenut ukoll membru fuq il-Kumitat għad-Drittijiet tal-Bniedem. Fisem il-Parlament Malti membru tal-Kunsill tal-Ewropa bejn l-1992 u l-1996, l-1998 u l-2003 u bejn l-2003 u l-2004. Ingħata l-premju letterarju ta' The Nobles of Malta u a visiting lecturer l-Università ta' Malta miż-żewweġ u għandu tifla. Nitkellmu ma' tal-familja. Huwa bniedem professjonist. Irid kollox eżatt. Nagħmlu mod anke nħalli xi ħaġa aħna jien it-tifla tiġri taraħ se jgħid jagħmilha f'posta, ġifieri kollox eżatt. Bniedem iħobb jgħin ħafna. Persuna kalm ħafna, ifhimni. Bħala missieri ngħid li huwa rajt ħafna x'eżempju kif jimxi miegħi, però huwa persuna pjuttost kalm. John, il-gost tiegħu. Iħobb is-safar, inħobbu ħana s-safar ġifieri. Nejn ħana, anki z-żgħir. Id-difetti tiegħu. John li żjed difetti li għandu li jrid kollox eżatt. Il-preġi tiegħu. Li jgħin il-kulħattux. U persuna li joqgħod b'xejju u jagħti il-ħadd ieħor anke magħna dejjem jekk mexa. Konna xi problema jgħinna anke man-nies taraħ man-nies ikollhom xi problemi jgħinhom mal-ewwel. U ġifiri, u anka tinqala xi urġenza barrani ġifiri jaqbad imur jgħin kif jista'
Għala persuna naħseb għandu ħaġa tajba fiħli jgħin ħafna. John id-dar, John mal-familja. Kważi 30 sena fil-politika, ġejn minn familja ta' politikanti. Żammek jew inkellax ħajrek biex tibqa' servi daqstant fil-politika. Jiena naħseb illi l-politika ngħidulha missjoni, imma għalija hija l-isbaħ professjoni. Iktar minn avukat. Iva, l-avukatura sabiħa, imma naħseb li l-politika isbaħ. Għaliex. Meta tkun fil-politika. X'inhu l-kost tal-politika? Il-kost tal-politika hija. Illi dejjem tittibqa' kontinwament mingħajr sibtijiet joħdud attiv. Imma min-naħa l-oħra inti dak illi tixtieq illi tagħti aktar milli tieħu ħafna drabi jagħtik is-sodisfazzjon trement. U l-politika hija llum il-ħajja. Il-politika hija l-ħajja ta' kif ngħixu u kif tgħix kull familja. Kif tiddeskrivi l-karriera politika tiegħek matul is-snin bil-faċċa kollha tagħha? Jiena l-politika toġobni. Għandha il kif jgħidu bl-Ingliż ups and downs għax inti tagħti u taqla' fil-politika, imma l-importanti huwa li tkun kapaċi tassorbi. Dik hija ħaġa importanti ħafna għaliex inti meta ikollok ħajja politika illi tkun varjata u iddum ħafna, inti bil-fors b'xi mod jew ieħor trid tkun taf tilqa' d-daqqiet. Min-naħa l-oħra trid tkun kapaċi. Resilient. Trid resilient. Min-naħa l-oħra trid tkun kapaċi naħseb illi iżhom lura milli inti taħti daqqa. U dikja naħseb hija importanti ħafna illi tkun kapaċi tilqa' l-kritika, tilqa' l-gambetti. Imma rridu kollok il-kapaċità wkoll illi iżhom sieqek milli tagħti gambetta int. Mill-Parlament Malti għall-Parlament Ewropew. X'kienet l-ikbar differenza li rajt? Kompletament. Imma l-ikbar differenza l-istil. Fil-Parlament Malti għandek stil ta' argument konfrontali waqt illi fil-Parlament Ewropew iżjed għandek argumenti ta' konsensus. Ilek fil-Parlament Ewropew sa mill-ewwel jum tiegħu sa biex ngħidu hekk illi pajjiżna kellu siġijiet fih dan il-Parlament Ewropew. Servejt matul din l-aħħar leġiżlatura li kważi waslet biex tintemm. Ser terġa' tikkontesta mal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Xi ħaġa hemm żgur li joġbitek fil-Parlament Ewropew. Iktar mill-Parlament Malti biex se tkun kważi l-iktar membru minn fost il-kandidati kollha li qegħdin jikkontestaw għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew illi għandek esperjenza fih dan il-Parlament Ewropew. Jiena qed nara illi hemm ħafna pożittiv fl-Ewropa. Hemm ovvjament affarijiet illi ma tantx huma pożittivi għal ċertu sezzjonijiet. Imma l-Ewropa toffri ħafna opportunitajiet. Għalija personali hija l-bidu ta' karriera kompletament differenti għal volja. Hija karriera politika imma ċertu differenzi li huma sostanzjali. Min-naħa l-oħra, il-karriera li qbad, il-professjoni ġdida kważi li qbad fil-Parlament tal-Ewropa torini tip ta' politika kompletament differenti. Wieħed irid japprezza li fil-Parlament tal-Ewropa m'għandek gvern, m'għandek oppożizzjoni, m'għandek l-ibda partit li għandu il-maġġoranza. Għandek ukoll il-fattur
li ħafna minn dak illi jiġi leġiżlat f'pajjiżna huwa effett dirett mill-leġiżlazzjoni li ssir fil-Parlament tal-Ewropa.